Matul l-aħħar sena madwar 500 persuna li wettqu vjolenza domestika għaddew minn programmi speċjalizzati ta' riabilitazzjoni biex jindirizzaw l-imġiba tagħhom u jiksbu għarfien dwar l-impatt li ħallu l-azzjonijiet tagħhom. Fl-istess waqt 3800 vittma ta' vjolenza domestika għamlu użu mis-servizzi offruti mill-gvern. Minnhom 76% kienu nisa, waqt li l-24% l-oħra kienu rġiel. Il-kampanja ta' din is-sena Għandna ħolma futur mingħajr vjolenza hija parti mill-inizjattiva ta' Nazzjonijiet Magħquda u trid tassigura li l-messaġġ kontra l-vjolenza domestika jinfirex u jasal aktar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg qalet li l-ħidma tibqa' għaddejja s-sena kollha u diġà ġew implementati kważi 30% tal-pjantazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali kontra l-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika. Għanna numru ta' inizjattivi illi fihom ser inkomplu nikkolaboraw ma' entitajiet governattivi, ma' istituzzjonijiet, ma' qdiet NGOs li jaħdmu f'dan is-settur sabiex inwasslu l-messaġġ li din mhix xogħol tal-gvern biss iżda hija ħidma kollettiva tas-soċjetà tagħna biex ngħaddu l-messaġġ li l-vjolenza domestika mhija aċċettabbli fl-ebda ċirkostanza. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon sostna li ħafna drabi il-vjolenza domestika tgħaddi minn ġenerazzjoni għal oħra. Qal li l-impatt tagħha jinfirex lil hinn mid-dar u jolqot lis-soċjetà kollha. Tenna li l-ewwel pass biex tinbidel din ir-realtà huwa li tiġi indirizzata b'mod trasparenti u mingħajr tabu għax qal soċjetà li titkellem dwar il-problema hija soċjetà li kapaċi telibha. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela qalet li l-vjolenza domestika hija pjaga li ħafna drabi tintrefa fis-skiet. Iżda ħeġġet li l-vittmi biex jitkellmu ma jġorux din id-dibattija waħedhom. Qalet li kull inizjattiva li tqajjem għarfien tista' tkun il-bidu ta' bidla reali fil-ħajja tan-nies. Se nkunu qegħdin niffukaw fuq 3 aspetti. Wan fuq il-vittma innifisha illi qed inħeġġuha biex issemma leħena, fuq it-tfal li sfortunatament ibatu il-konsegwenzi anke indirettament u fuq l-aggressur fejn qed ngħidu li l-aggressur għandu wkoll huwa stess ifittex l-għajnuna biex iwaqqaf dan iċ-ċiklu ta' vjolenza domestika. Il-Kummissarju għall-Vjolenza Domestika Samantha Paġgazan qalet li l-vjolenza domestika mhijiex biss qatt li weġġa fil-mument, iżda ħofra profonda li tħalli marka fit-tul fuq kull membru tal-familja, speċjalment fuq it-tfal. Qalet li għalhekk trid tkompli għaddejja b'ħidma biex tinħoloq kultura fejn il-kura, ir-rispett u l-għarfien jieħdu post il-biża'.